Barra dawk it-telefonat illum nistgħu ngħidu li l-programm missejna diversi suġġetti, però ħanalqu bl-arti. Għandna xi ħaġa partikolari illi forsi domina ftit ukoll għaliex kien hemm ħafna preparazzjonijiet jsiru qabel ma jidħlu hawnhekk fl-istudio miegħi għandi lil Daniel Formosa li huwa artist kif ukoll il-fundatur ta' DFX Artistry u magħna hawnhekk għandna modella illi hija Spanjola isimha Neus Gracia Garcia, però tgħix Bristol u ovvjament għandha diversi esperjenzi li ħanitkellmu dwarha wkoll minn hawn u ftit ieħor flimkien mal-mistieden tagħna. Kif inti Daniel? Kellek biċċa xogħol dalgħodu, vera? Dejt inkwita mhux ħadd lesti on time. Dik dejjem. Imma gustajt xi li s-sett x'kull uru ħalli nkun nista' anke l-background importanti ħafna. Verament, verament proset. Ejn nibdew nitkellmu daqsxejn dwar din l-imħabba tal-waqt ħajkonna wkoll il-festival ħanitkellmu dwar u l-iskożas li tant huwa popolari mhix l-ewwel darba din, nibdew biċċa biċċa dwar meta bniedem isemmi l-body painting, ix-xogħol li jkun jirrikjedi u anke dejjem tagħżel tema partikolari. Basically l-body painting huwa arti, ovvjament, però minn flok fuq canvas jew xi ħaġa ħajt, jew whatever, hija living canvas, ġifieri qed tuża ġisem ta' persuna. Għal ħafna affarijiet jiena personalment nippreferih minn arti oħra għax toħroġ ċertu effetti isbaħ milli toħroġ fuq xi ħaġa ċatta. Kemm toħodlok xogħol biex għax aħna ġin naraw waħda ma meta jkun għaddej il-festival, anki forsi issa anki nsemmu l-festival li ġej, anki dwar l-artisti barranin illi wkoll kienu Malta ftit tal-xrieq kien hemm feature fl-aħbarijiet ukoll, tipprepara ħafna minn qabel. Mela, mela. Għandek l-accessories u l-headpieces li tkunu lesti qabel. Jiġifieri dawn tagħmilhom intu wkoll qed naraw fuq ir-rasa. Jiġi tfakkarni fis-Secret of Isis hekk. Fakkarni t-tema x'inhi lid-darba. Tal-event? Iva. L-event Monsters and Myths. Okej. Mitoloġija. Jiġifieri dak li jkun li ħajdħol għall-festival ħajkompeti jagħżel minnhom it-tnej jew jista' jżhom it-tnej u jinkorpora joħroġ arti minnhom. Okej, però inti nimmaġina li anke tagħmel ir-riċerka biex tagħżel it-tema, forsi tgħidi x'tip ta' riċerka tagħmel allura din. Inti fimni tidħol wan jekk għandek mitoloġija u mostri għandek ħafna minn fejn tagħżel. Jiena personalment kif naħdem jiena u jaħdmu ħafna, l-ewwel ikollhom il-persuna fuq xiex ħajaħdmu biex jinkorporaw. Okej, fint l-ewwel f'moħħok tara l-modella u tgħid mela fuq din jiena. Jien diġà jkolli idea se nagħmel fuqha, però tista' tvarja minn persuna l-oħra. Fimt? Mhux bħala figura biss, anke k'eżempju tuża. Tix nibdew naraw anke r-ritratti li battinna x'forsi anke it-telespettaturi tagħna jibdew jaraw jien l-aktar l-impressjonawni meta kien hemm dawk ishom skaletri u jisu ħalq hawnhekk fl-istong, ġifieri kważi qed narhom 3D hekk jew tara il-fond tagħhom id-deb. Ha nibdew naraw wara pereżempju. Dan huwa xogħol ta' Matteo Arfanotti li kien hawn ġulaj. Kellimna fuq diġà qabel. Okej. Daw tal-maskli huwa artist ieħor li ħajkun hawn, huwa ħabib tiegħu, Andrea Benocci, li huwa special effects artist, kbir ħafna wkoll u għadu kif ħattieni fil-World Body Painting Festival. Ukoll. Daw ma t-tnejlu ma huma artisti kbar ġifieri. Hawnhekk qegħdin naraw mela. Di waħda mill-workshops ta' Matteo li ħajkun hemm fl-event ukoll. Għanna t-temi tal-workshop xinu xiaw xikunu u l-studenti għazlu l-klassijiet. Dawn il-workshops, Daniel, meta sa jibdew u xwieħed għandu jagħmel jekk jixtieq li forsi jiġi għal wieħed minn dawn il-workshops tagħkom? Il-workshops qegħdin 10, 11 u 12 fuq tliet ijiem differenti u qegħdin l-listjati fil-website u minn hemm jistgħu jażlu li jridu. Eżatt, proset. Mea nkomplu naraw aktar ritratti, x'diffikultajiet tistgħu tiltaqgħu magħhom intkom meta jkun għaddej ix-xogħol. Pereżempju naf nibda naħseb fuq it-temperatura, naf kif tkun isħana. Temperatura dejjem. Air condition jekk ikun qawwi ħafna. Isħana
nixxa fiż-żraba ma lajr. Ġisem ikun forsi jera, innaft. U l-air-condition nixxa fiż-żraba ma lajr ukoll. Ġifieri l-ħin tal-blending biex tiblendja l-kuluri qed naqsu ħafna. Kif iltqajt allura ma' Neus? True artisti li nafjena. Oħrajn. Ejja. Ma' inti għandek ħafna kuntatti, ġifieri. Kemm ilek għaddi tagħmel dawn il-workshop, intu wkoll studjat, żidilna xejn ħaġa dwarek ukoll dan. Jiena ili fl-arti. Bdejt face painting u body painting xi erba' snin issa, ħamsa. Ħamsa naħseb. Qiegħda fil-familja din jew inti hekk? Le oħti oħti artista wkoll. Kollha fil-familja taħdmu fil-familja. Missieri wkoll kien artista wkoll. Tgħidilna daqsxejn dwar allura issa il-festival li jmiss anke id-dati xi wieħed ħaj jistenna. Il-festival li jmiss qiegħed mill-11 sa 13 November. Il-festival Skozas, jismu Skozas Body Painting Festival u ħajkun hemm tal-magażino Waterfront. Okay. Ġi bħalissa għandkom ġa qed tiddiskutu x'ħadd għażlu liema modelli u plus l-aċċessorji nimmaġina. Bħalissa din anke l-artisti li ħajkun hemm diġà qed jaħdmu hemm minn diġà ilu jaħdem fuqha. Ġin għandek artisti minn xogħlu jipprepara. Dwar il-pożi li jieħdu pereżempju marbut jekk xi ħadd jitkollhom biċċhom serju. Definitely mhux ser. Skont x'tema ma ħadd tkuni. Għalhekk għatlek l-ewwel tittażel skont it-tema tażel il-persuna. Għax eżempju għal ħafna tipi ta' arti jekk tkun performer, eżempju tagħmel differenza kbira. Fimta xi kollha l-moves. Kollox hemm oħrajn. Jiena din l-ewwel darba sa tkun li se niġi narakom għaliex qabel ma rajtkomx. Tieni sena ġifieri. Ma smajtx bikom mal-ewwel jiena u meta bdejt infittex dwarkom, tiskanta kemm anke bniedem meta jiċċaqla u l-movimenti u l-espressjoni kemm jagħmel parti u l-bażi il-witch kif inhu, ġifieri l-features. Dik fil-fatt waħda mill-punti fuq xi tkun iġġaġġjat inti hi mhux l-arti biss il-mudella wkoll. Jiġifieri jekk inti bażikament għandek ix-xogħol tiegħek titturi ċertu moves bih u l-mudella hija stiff, ħadd titlef il-punti fuqha. Irid ikollok irid tkun tim. Ix-xogħol li tisir. Immaġinak imqajjem u rieqed inti ġew ħlif tara kuluri biex tagħmel, imma nimmaġinak illi trid verament konċentrazzjoni, ġi tittara bleżat, titkun konċiż, ix veru? Dejjem. Daniel, nalqu daqsxejn din l-intervista billi nagħtuhom anke d-dati tajjeb, ħalli anke unsemmu l-website tiegħek ħalli dak li jkun jista' jidħol fiha u jsib aktar informazzjoni. Id-dates huma 11 sa 13 November. Post Magazine Waterfront u l-website www.skozasbodypaintingfestival.com. Għanna l-page tal-Facebook u koll. Grazie ħafna li inaqat mana. I would like to thank you. I know that she's moving. I wasn't supposed to talk to you, but I can't cheat. That's good. Okay, but welcome. And I hope that you're enjoying yourself in Malta. Okay. Mela, aħna minn hawnhekk nagħlqu il-programm tal-lum, jiena nispera li ħadtu pjaċi b'dak li preparajna għalikom, nhar il-ġimgħa nerġa' nkun magħkom fl-istess ħin, għandna aktar mistiedna aktar suġġetti bħal dejjem aħna wkoll nagħmlu riċerka tagħna naraw xi ġob lilkom it-telespettaturi tinsewx li għada se tkunu fil-kumpanija ta' Ben Kamil, imbagħad il-ħamis tkunu fil-kumpanija ta' Matilde. Grazzi lil kru kollu, grazzi l dawkollha li kellhom xaqsmu f'dan il-programm, mela jiena nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb u narakom il-ġimgħa. Nsalmilkom.